Il-pazjenti li jbatu minn mart rari u riċerkaturi għandhom bżonn jaħdmu aktar flimkien biex jgħinu l-xjenza tavvanza. Hekk iddikjara l-President ta' Malta George Vella waqt konferenza tal-aħbarijiet li trattat il-mart rari u l-importanza li tobba u pazjenti jaħdmu flimkien. Il-President spjega li ħafna drabi n-nies li jbatu minn mart rari jispiċċaw imorru għand tabib jew speċjalist u ma jagħtaw l-ebda risposta għal ħafna mistoqsijiet li jkollhom. Dan għaliex hemm nuqqas ta' informazzjoni rigward is-suġġett tal-mart rari, kemm minħabba l-skarsità biex tinġib l-informazzjoni kif ukoll in-nuqqas ta' individwi lesti li jagħtu informazzjoni rigward il-marda tagħhom. Huwa għalhekk il-President ta' Malta appella li tobba u lill-pazjenti biex jaħdmu flimkien bil-għan li jaqsmu l-informazzjoni fuq il-mart rari. Waqt din il-konferenza tal-aħbarijiet kellem ukoll Jan Lekam, il-President Eżekuttiv ta' Eurodis, laqda non-governattiva li timbotta quddiem policies fl-Ewropa relatati mal-mart rari. Lekam stqarr illi wasal iż-żmien li n-nies b'mart rari jerġgħu jingħataw l-importanza li jistħoqilhom, speċjalment f'dawn iż-żminijiet ta' pandemija, għaliex skont l-istess Lekam nies b'mart rari jkunu aktar vulnerabbli għal COVID mill-kumplament tas-soċjetà, filwaqt li dawn l-individwi jispiċċaw aktar iżolati u maqtuwajn mis-soċjetà. Lekam irringrazzja l-Alleanza Nazzjonali għal Mart Kroniku tax-xogħol kollu li tagħmel, inkluż ix-xogħol li bħalissa għaddej mill-organizzazzjoni biex isir pjan għas-snin li ġejjin.